Dan il-program ser jiġi mwassal lilkom minn Fly the Fly. Il-dokumentarju tal-lum huwa suġġett viċin ħafna tiegħi fejn naqqat l-istorja tal-fotografija f'Malta ma l-istorja tal-moda riflessa fiha. Meta nirriċerka dawn iż-żewġ forum tal-arti, l-iskop mhux fuq ir-ritratti jew fuq il-moda biss, imma minnhom jirriżulta l-aspett soċjali Malti minn fejn kienu l-fotografi, minn kienu l-ħajjata, fejn kienu jinstabu l-ħwienet li jbigħu l-oġġetti tal-ħwejjeġ. Il-negozjanti fis-settur tat-tessuti u l-moda u kif il-ħwejjeġ li nilbsu jidentifikawna fis-soċjetà tagħna. L-interess tiegħi fil-fotografija kien proprju għall-iskop tal-istudju fuq il-moda. Ħares lejn ritratti li ttieħdu madwar 170 sena ilu mill-fotografu professjonali b'isem Leandro Preziosi. Huwa kellu l-ewwel studju tar-ritratti l-Furjana. U meta beda jiżdied ix-xogħol, fetaħ studio il-Belt. Preziosi kien fotografu artistiku u huwa meqjus bħala l-ewwel professjonist li nafu bih fil-qasam tal-fotografija. Huwa kellu klientela distinta, nobli, professjonisti, negozjanti, membru tal-kleru, politikanti u uffiċjali u għolja tas-servizzi Ingliżi. Fost ritratti li għadhom jeżistu jingħażilt uħud minnhom li għadu xxieda tal-moda ta' nofs is-seklu 19. Dawk li kienu jmorru għandu għar-ritratti kienu jilbsu l-aħjar il-biss u aċċessorji. Il-kwalità u l-istil ta' kif huma meħuda r-ritratti juri biċ-ċar li Preziosi kellu it-talent, it-teknika u l-kapaċità artistika fil-fotografija. Għalkemm ir-ritratti huma bl-iswed u bl-abjad biss, skoprejna ftit minnhom impinġija bil-kuluri li għadu ħil tal-kuluri ta' drappijiet li kienu jeżistu. Ħalla warajh rekordi importanti għar-riċerka tal-moda fil-fotografija. Il-ħwejjeġ li qed naraw huma naturalment ta' nies tat-tajjeb għaliex biex tmur għand il-fotografu kienet ħaġa ta' kapriċċ. L-analiżi ta' dawn ir-ritratti juru kemm il-bizzilla kellha valuri importanti fil-ilbis Malti u l-użu tad-deb u l-fidda kienu aċċessorji importanti fid-dera kompleta tal-ilbis. Ir-ritratti tal-irġiel, nisa u tfal juru biċ-ċar li l-Maltin kienu formati sew dwar il-moda Ewropea ta' żmienu u kellhom l-aspirazzjoni li jidhru bħal kumplament tad-dinja moderna. Riċerka ricca dwar l-ewwel żviluppi tal-fotografija f'Malta u min kienu dawn il-fotografi u x-xogħol tagħhom saret minn Kevin Qasa li huwa stess jagħmel parti mill-istorja tal-fotografija f'Malta. Orazio Aġus huwa fotografu ieħor li apparti portraitist kien ukoll jiġbed ċenarju, kien iktar all-rounder. Orazio Aġus ukoll huwa l-ewwel bniedem li fetaħ studio il-Kalkara, s'intendi kien fetħu mad-dar fejn joqgħodu. Meta tħares li anke x-xogħol ta' Orazio Aġus tara differenza. Kellu il-card de visit tiegħu, jiġifieri fejn kien jipprintja ir-ritratt, jiġifieri il-kartuna, kienet tkun embellished anke bil-logo tiegħu, eċetera, xu kien iqis ruħu bħall-artist. Orazio wkoll f'ħafna mill-portraits tiegħu tinduna li kien juża ċertu vignettari, jiġifieri frame ovali fir-ritratt stess, dak kien jintuża minn ħafna nies dak iż-żmien. Għax kien jagħmlu iktar qisu kważi pittura artistika u anke kien jgħin estetikament. Fil-fatt anke wkoll cards tar-ritratti kien ikollhom
border pulit minn kien jagħmlu ta' silver minn kien jagħmlu deb u ġieli kien ikollhom anke l-pizzi wkoll. Michele Zara huwa wkoll fotografu importanti għalfejn kien wieħed mill-iktar prolifiċi li fetaħ fil-fatt ġewwa Bormla. Tajjeb ukoll li wieħed jinnota li partikolarment ix-xogħol bikri ta' Michele Zara kien fuq l-istess livell pereżempju tal-aħjar portraits ukoll ta' Orazio Gius. U wkoll tara embellishments tal-frame, vignetting. Anka vignetting li huwa soft, ġifiri li taraħ jibda jisfuma li kien avvanz ġeneralment artistiku fuq ta' qabel u koll tara l-logos tiegħu. Michele Zara l-ewwel studio li kellu kien semmih The Light and Truth Studio. Jidher illi kien jaf jimmanipula d-dawl, kien jaf kif jippoża l-persuna u l-istess għandna ħafna ritratti ta' soċjetà Maltija tal-kull livell issa kellu ħafna xogħol mas-servizzi. Però kellu anka nobli u anka nis normali illi kienu jihdu pjaċir morru l-istudio forsi xtraw li bsa ġdida jew hekk u jiġbdu ritratt. Fil-fatt dak iż-żmien kien hemm iktar anka sibna pereżempju minn kien imkun mur l-istudio għax tara ngravata ġdida u jipprova jiġbidha, ġifieri kien hemm di tendenza ħafna peress li l-fotografija kienet ġdida, min jista' jaffordja daqsxejn u ġieli kienu jagħmlu sagrifiċċi għax ma kienx ikollhom pagi kbar kien imur biex jiġbed. U jiddokumenta jidna fġilek ġdid, jew libsa ġdida. Zara wara ftit biż-żmien li għamel kospiku għalfej stabbilixxa kif qed ngħidu ruħu sew, kien immuvja mbagħad ukoll lej il-belt li kienet il-hive of activity tal-fotografers ta' dak iż-żmien. Il-fotografija Maltija kienet iddominata mill-Ingliżi, minn barranin, mill-Franċiżi. Wieħed minn daw l-esponenti H.J. Davison li kien fotografu ta' ċertu kwalità wkoll. U mhux talli ħadem Malta, ġifieri fetaħ studio wkoll, illi kien fetaħ wieħed mill-ewwel studios ġibilta. Wieħed jinnota li x-xogħol ta' Davison fih dak il-ħafna taċ vittorjana, anka l-mod kif jippoża, anka l-props li kien juża. Il-fotografi kbar anka fl-Ewropa bdew jużaw backgrounds li kienu mpinġija. Fotografu ieħor li sintendi kulħadd jaf fil-istorja tal-fotografija Maltija huwa Richard Ellis. Ellis li kien Ingliż, jekk tistudja r-ritratti tiegħu tinduna wkoll l-artistrija li kellu. Flippu żgħar, anka kif kienu jirranġaw il-ħwejjeġ u kif il-props li kienu jużaw li kien artist kienu artistiċi ħafna. Ix-xogħol tiegħu, ix-xogħol tiegħu huwa enormi. Jekk tħares li x-xogħol ta' Ellis, jekk tidħol mill-viċin u tkabbar ritratt ta' Ellis, tinduna li kien juża lenti tajbin, li kien juża dawl tajjeb, għax tista' tara anke f'kull dettall li kollu bniedem fil-libsa fl-uniformi. Allura gejn ix-xogħol ta' Ellis huwa importantissimu meta qed nistudjaw in-nies kienu jilbsu ta' dak iż-żmien. Studio ieħor li tajjeb li nsemmu huwa The Grand Studio li kien fil-fatt infetaħ minn xertu ġej Mallija kien businessman u fetaħ dal-istudio il-belt u kien sintendi jimpjega fotografers miegħu. Hemm ħafna fotografers pereżempju bħal Oreste Grek u Gakali illi kienu bdew joħorġu jiġbdu anka barra mill-istudio. Hemm il-cards kienu jkunu ħafna drabi imminiżlin fuq ġej Mallija. The Grand Studio. Allura għandna xi kultant problemi biex nidentifikaw min attwalment ġibed dar ritratt. ċertu ritratti wkoll li nġibdu fl-istudio ta' The Grand li again kien juża backdrops ħafna drabi li kienu mpinġija bl-idej minn artisti u kienu jiġu mpinġijin. Ċertu sfumar biex tider il-bot mill-suġġett, allura s-suġġett joħroġ iktar. Kienu bdew jiġbdu anka tfal fl-istudio b'uniformijiet anka tipiċi jisom ta' servizzi jew ta' Baħrejn jew kellha fil-karnival u kienu jużaw anka ħafna props sintendi biex it-tifel jew tifla toqgħod daqsxejn sew ta' toys u affarijiet.
Iktar madda żmien u rajna avvanzi fit-teknoloġija tal-fotografija, dejna naraw ukoll nis normali tal-popolin tanka ta' ħaddiema, allura hekk bdejna nolqtu firxa ħafna ikbar għalfej ukoll għax il-prezzijiet tar-ritratt raħsu wkoll allura ġie iktar aċċessibbli. Fil-fatt hawnhekk nintaqgħu ukoll ma' ċertu fotografu li kien armat il-ħamrun Giuseppe Cassar. Ix-xogħol tiegħu huwa iktar jikkonsisti fin-nies normali, kif il-popolin kien veru jgħix. Fil-fatt ritratt interessanti li itina ħafna ħiel li naħsbu li miġbut il-ħamrun ir-rukkella b'tara li amara u naħsbu t-tifla tagħha b'ġiex trabi li ħarġu mejda barra mill-post u huwa sabiħ għax l-ewwel ħaġa tara kif huma libsin huwa dokument. Wara għandu bar, dak li jidher bar, u għandna wkoll persuna żgħira żagħżugħa qed tittawwal minn wara li jagħmel ir-ritratt naqru humoristiku iktar u iktar u iktar. Kassar ukoll sibna ħafna ritratti tiegħu, fil-fatt għandna glass plates, ġifieri ritratti negattiva tkun magħmula fuq il-ħġieġ, illi issa qabżu kważi l-bit sena u għadhom tal-ekwali.